Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, grazzi lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ħubti l-eżis l-om qegħdin nofru l-Quddisa għar-Ruħ Joseph Buttigieg. U llum il-Knisja qed tiċċelebra il-festa ta' Santa Brigida, reliġjuża u patruna tal-Ewropa. Rekkew illum f'din il-Quddisa nitolbu wkoll għal dan il-kontinent li aħna nagħmlu parti minnu u għal valuri tiegħu. U biex nitħejju tajjeb għal dan il-misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna, u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, int ħeġġieġ li Santa Brigida biex timmedita l-passjoni ta' ibnek u rejta ħwejjeġ moħbija tas-sema. Għati li għaddejja tijek, nifirħu nitennew bid-dera tal-glorja tijek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li ju Alla, u miegħek jgħix bisaldan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostolu l-Galatin, Ħuti. Jien permezz tal-liġi miet tal-liġi biex ngħix għal Alla, issallabt ma' Kristu. Ngħix, imma mhux iżjed jien, iżda jgħix fija Kristu. Il-ħajja li s'issa ngħix fil-ġisem qiegħed ngħixha bil-fidi fl-iben ta' Alla li ħabbni u talilu nnifsu għalija. Il-kelma tal-mulej. Kull ħin imbirek il-mulej, kull ħin imbirek il-mulej, kull ħin imbirek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi, bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu il-fqajrin u jifirħu. Kull ħin imbirek il-mulej. Xandru il-kobor tal-mulej miegħi, ħanallu ismu fl-imkien, jinfittix il-mulej u weġibni minn kull biża' tiegħi ħelisni. Kull ħin imbirek il-mulej. Ħarsu leħ u jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkollkomx għax tistħu, dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu u midwejjaq tiegħu kollha ħelsu. Kull ħin imbirek il-mulej. L-anġlu tal-mulej jasses madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħieni il-bniedem li jistkenn fih. Kull ħin imbirek il-mulej. Ibżgħu mill-mulej għad-desin tiegħu, xejn ma jonqsu min jibża minnu. Is-setana jiftaqru u jbatu il-ġuħ. Min ifittex lill-mulej xejn ma jkun jonqsu. Kull ħin imbirek il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej jgħid, ibqgħu fl-imħabba tiegħi, min jibqa' fija dan jagħmel ħafna frott. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Jien id-dilja vera u missier il-bidwi. Kull fera fija li ma tagħmilx frott jaqtaħħa u kull waħda li tagħmel il-frott jiżbora u jnaddafha biex tagħmel frott akbar. Intom ġan daf minħabba l-kelma li jettilkom. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Kull fera ma tistax tagħmel frott minnha nnifisha jekk ma tibqax fid-dilja. Hekk anqas intom jekk ma tibqgħux fija. Jien id-dilja, intom il-frijej. Min jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott, għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn.
Jekk wieħed ma jibqax fija, jintrema barra bħal fera u jinxef. Imbagħad frijaj bħal dawn jiġbruhom u jixtħuhom fin-nar u jinħarqu. Jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom, itolbu kull ma tridu u jingħatalkom. Din hi l-glorja ta' missieri li intom tagħmlu ħafna frott u tkunu dixxipli tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Jekk il-Vanġelu tal-lum jerġa' jfakkarna f'di t-tixbija li jagħtina Ġesu. It-tixbija tal-importanza tal-għaqda miegħu. U f'din it-tixbija naraw bżonn reċiproku. Mela biex il-frijej jibqgħu ħajjin u biex jagħtu l-frott, hemm bżonn li dawn ikunu waħlin mat-sok. Din tfisser li biex aħna nagħmlu frott veru, hemm bżonn inkunu maqudin ma' Ġesu. Maqudin bit-talb, maqudin permezz tas-sagramenti, maqudin permezz tal-intenzjoni tagħna li nagħmlu l-ġid. Mill-banda l-oħra, it-sok waħdu ma jistax jagħmel frott mingħajr frijej. Allura dik tfisser li Alla biex jidħol fid-dinja issa li Ġesu tela s-sema għandu bżonn ta' kull wieħed waħda minna. Alla ma jistax jagħmel frott f'din id-dinja mingħajrna. Hemm bżonn tal-bniedem biex permezz tiegħu Alla jidħol fid-dinja. Flimkien ma' dan, skont din it-tixbija li jagħtina Ġesu, Alla hu effiċjenti. Allura dawk il-frijej jew il-biċċiet ta' frijej li ma jagħtux frott, il-bidwi għandu jnaddafhom. U għandu jnaddafhom biex ma jaħlux l-enerġija mis-siġra, imma biex dak li jkun hemm fit-sok jitqassam fi frijej tajbin li jistgħu jagħtu aktar frott. Għalhekk ejjew nitolbu l-mulej llum il-grazzja li nikkollaboraw aktar miegħu. Jekk għandna xi frijej żejda li mhumiex jagħtu frott, ejjew ma nibżgħux niżbruhom biex dawk il-frijej, dawk il-partijiet mill-ħajja tagħna li jistgħu jagħtu l-frott, jagħtu frott akbar. Ejjew ukoll illum nirringrazzjaw. Nirringrazzjaw għaxu jinqeda bina biex jagħmel il-ġid fid-dinja. U ejjew nitolbuh il-grazzja li nkunu konxji li mingħajru ma nistgħu nagħmlu xejn. Għalhekk jew nitolbuh il-grazzja li nibqgħu maqudin dejjem miegħu kemm bit-talb kif ukoll bl-opri tajba ta' karità kemm materjali kif ukoll spiritwali. Fiskiet nitolbu fuq dan. Issa nqumu bil-wifqa ħalli nresqu t-talbiet tagħna lill-missiera tas-sema. Illum fil-festa ta' Santa Briġida jew nitolbu naħpoġġu l-ewwel talba tagħna quddiem Alla għal kontinent li aħna nagħmlu parti minnu, il-kontinent tal-Ewropa, biex dan il-kontinent li hu bbażat fuq il-valuri insara ikompli dejjem ikun hekk. Nitolbu. Tolbuk Missier ħanin ukoll għall-Knisja, għall-Papa, l-Isqifijiet, is-Saċerdoti, il-Katekisti, biex il-Knisja qatt ma toħlom li tagħmel ġid mingħajr għaqda miegħek. Nitolbu. Nitolbuk Missier ħanin għalina l-koll għal kull wieħed waħda minna biex aħna ma nibżgħu qatt inħallu li nfusna nagħmlu il-frott ta' Alla fid-dinja u fl-ambjenti li ngħixu fihom. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna.
Nitolbu bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Tifħir glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqassa kollha tiegħu. U Alla nġbartu temmejt is-sagrifiċċji kollha tal-Patt il-qadim fis-sagrifiċċju wieħed u perfett tal-Patt il-ġdid. Ilqa' dan is-sagrifiċċju li sejrin joffrulek il-qaddejja tiegħek f'diet tifkira ta' Santa Briġida. U għadsu kif qaddist dak ta' qabel biex l-offerta li fġieħ il-kobor tiegħek saritlek minn kull wieħed waħda minna tkun tiswa għas-salvazzjoni ta' kulħadd. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħar lil mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Bil-ħajja tal-għaġeb tal-qaddisin tiegħek indejjem timla l-Knisja b'qawwa ġdida u tagħti lilha xhieda sħiħa ta' mħabbtek biex tħeġġiġna bl-eżempji sbieħ tagħha u tilqa' t-talb li dejjem jagħmlulek għalina ħajseħħa kollox il-pjan tiegħek tas-salvazzjoni tagħna. Għalhekk mulej aħna lkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u ferħ kbir intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola ta' smawiet. Qaddis tas-sew int mulej tilgħin ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxib li tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi rġrat il-ħajr, tal id-dixxib li tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulejn, inxandru bil-feħel għaw minn tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fi Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaha fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Joseph Buttigieg, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għatrilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spirtu li mexxa lil Ġesu ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum
aħfrinna dnubietna bħalma naħfru il-minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għawaw il-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħek, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatijas li mulaqda li int trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla, tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Soqliġ tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun fejn. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif għarraftu l-misteri tas-sema hekk ukoll tbegħdu mill-liboddi tiegħu u tagħtih ħajja ġdida. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.